Thank you, Lord. Grazzi Gesù. Amen. Kulħadd jgħid warajja minn qalbek, please itfu l-mobiles, itfal imorru għal-lezzjoni. Itfal imorru għal-lezzjoni. Itfil l-mobile, please, jgħamlu silent. Moħħok hemm fuq dak li l-mulej ħajkellimna l-lejla fuqu. U mal tal-ktib tal-Lut kapitlu 6. Illum ħansemmi, ħanamel messaġġ fuq il-mamudija. Però titlaqx għax mhux dak li taħseb int, ħajkun hemm affarijiet li ovvjament ġieli smajthom, imma hemm affarijiet li l-mulej poġġieli fuq qalbi li forsi inna ma nitkellmu fuqhom u li għandhom bżonn jiġu indirizzati. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 6. Number 1, il-kelma mamudija, jew nkella ħanedu hekk. Mamudiji fit-Testament il-Ġdid jeżistu 3. Kemm hawn minnkom għadkom qatt ma tammittu fl-ilma bħala adulti. Olli dejk, jekk qatt ma tammit fl-ilma bħala adult. Tistħix, għax tistħi. Fl-iskrittura titkellem fuq 3 mamudiji. Kemm hawn minnkom intom ta' Ġesu Kristu. Ma rridx ħanwaqqafkom jekk toqgħodu titkellmu għan wara f'isem Ġesu Kristu. Bradet għax titkellem. Għax nifridkom. You are not joined by God, so I will separate you. Hallelujah. Hallelujah. Mela, fil-Bibja jitkellem fuq 3 mamudiji. Ħanejdilkom malajr, hemm il-mamudija fil-ġisem ta' Kristu. Jekk inti vera ta' Kristu, inti dik il-mamudija tiġi rċevejta. Ġifieri, għax jekk inti dħalt fil-ġisem ta' Kristu, jekk inti għażilt lil Kristu, il-moment li aċċettajt il-Kristu fil-ħajja tiegħek, inti sirt parti bil-ġisem ta' Kristu. Dik hija l-unika mamudija li salvalek ruħek. Dik biss. Mbagħad hemm il-mamudija tal-Ispiritu Santu li ħana tkellmu fuqha ftit, li meta tirċievi qawwa tal-Ispiritu Santu fuqek, u anka fl-iskrittura tidher fejn mbagħad tibda titkellem b'lingwi sopranaturali tal-Ispiritu, u hemm il-mamudija tal-ilma. Issa, jekk inti vera ta' Kristu, dawn it-3 kollha huma għalik, tox tgħidilna di biss biżejjed, la Kristu tagħna 3 sinjalli hemm li tal-hum għandek bżonnhom, amen? Waħda fi Kristu, waħda fl-Ispirtu u waħda fl-ilma. Imma mhux fuq hekk biss ħanitkellem, ħammorru fil-font issa. Għax issa ħanitkellmu fuq il-ħajja tal-mamudija. Tafu li Ġesu ma jgħidx għamlu ir-ritwal tal-mamudija. Bl-Ingliż iddur aħjar. Not get baptized, but be baptized. Tifhmu differenza? Għalhekk mhux get born again, be born again. Ġesu jitkellem fuq mamudija, mhux li inti tagħmilha xi darba, tieħu ċertifikat, u mbagħad qatt ma tidher iktar u inti qisu m'għandekx sem fil-Knisja ta' Kristu. Il-mamudija li Kristu jitkellem fuqha hija l-mamudija li inti tittejxa kuljum. U aħna River of Love għammidna fl-ilma madwar 1500 ruħ. Fil-ġisem ta' Kristu, ġifieri nies li ġew River of Love u aċċettaw il-Ġesu Kristu, aċċettaw il-Kristu f'River of Love biss, madwar 5000 ruħ. Dawk biss li tagħmlu fl-ilma, dawk li tagħmlu ġifieri kif tgħidlek iskrittur fl-ilma, li kieku jiġu kollha hawn, kieku nibdew nużaw l-MCC. Imma dak iż-żmien ġej. In Jesus' name. Imma ħafna ħasbu. Għax ma femux. Li għax issa għamilt il-mamudija, ma issa rassi mistriħa għandi ċertifikat u jiena mammet. Anzi le, jiena għamilt il-mamudija. Imma Ġesu jsejjaħlek għal ħajja mamda. Mux tagħmel il-mamudija, imma tgħix ħajja ta' mamudija. Qed tifhmu differenza? Ejja naraw daqsxejn fl-iskrittura. Ħanibdew daqsxejn mill-basics l-ewwel. Morru fi ktib tal-Lut kapitlu 6. Hallelujah. Kemm hawn minnkom għandkom diffikultajiet tal-ġisem?
Wis probably ħadmu ħajju l-idea pornografija, sigaretti, drogi, il-sinek twil, tqasqas, tiggossipja fuq in-nies, id-dumma taħfer, għandek lanzita kontra jew il-pastor jew il-mara jew xi jew aħaħt jew xi ħadd ieħor. So, daw huma kollha parti mill-ġisem li għadu mhux mammed. Għax il-ħajja tal-mamudija, il-ħajja mamudija hija ħajja mewta. Allura jekk inti għadek tistragilja ma daw l-affarijiet, mhux għaddejlek ma jkollokx it-tentazzjonijiet, imma li għadek jħin kollu up and down, up and down, up and down, u ħafna kristjani jkunu iktar down milli up. Iġifieri inti għadek ma fimx vera il-mamudija li Kristu se jaħlek għalija. Għax Ġesu mhux għalek għamel il-mamudija, għex il-ħajja mamudija. Hemm differenza kbira. Issa, min jgħix il-ħajja mamudija, jgħix il-ħajja ta' qawwa. Jgħix il-ħajja ta' qawwa. Ħanilkom xi ħaġa interessanti. Il-mamudija li tfisser mewt, jew tfisser difna, u inti tindifen, ħanetkellem għall-ilma. Meta inti tidħol ġol ilma, number one, kemm hawn minnkom meta mittu intom għamiltu l-mamudija tal-babies, kemm għamiltu għantom. Kollha kemm minnkom giddibin, l-ebda wieħed m'għamilta, għamlu ilkom. Sewwa, mela ħadd ma ħalilu nnifsu baby u mari tagħmet jekk ma kontx wieħed minn dawk xejdulhom li ħareġ il-movie ftit ilu. Ta' incredible, se. Ta' yo baby boss. Boss baby, insomma. Mela, one, fil-Bibja, ħanajt il-basic, għal-issax forsi jina ħalli ma nassumi xej. One, fejn il-kamera? Fuq min jati ħares lejja. Għalek, għed ħares. Għax mux għedna l-bozza diġi. Dawk li tara fuq l-internet, il-mamudija ta' tarbija, one, fil-Bibja ma teżistix. Two, fil-bidu tal-Knisja qatt ma kienet issir. 3, jekk inti għamilt mamudija jew għamlulek il-mamudija tal-ilma biss, u laqqas għamduk, ċarġa għamlulek xi tar fuq rasek, u min jaf kemm kpejt. Sewwa, dik ma tiswa assolutament xejn. Quddiem Alla ma tiswa xejn. U għall-Kristjaneżmu tiegħek ma swietlek xejn, m'għandekx +1 quddiem Alla inti għax għamlulek il-mamudija ta' baby, ma tiswa xejn. 0. Dik kienet biss ta' tradizzjoni tar-reliġjon ta' Ruma u li daħlet wara ħafna snin. Sewwa, issa, mela il-kelma mamudija, ħanamilkom daqsxejn basics, nafxu minnkom ta' fuq għandi ma mbagħad nidħol iktar fil-fond. Tfisser baptizo li tfisser dan il-klim, il-kelma baptizo. Kulħadd jgħid baptizo. Mela, tfisser dan il-klim. Tfisser li inti ġejt immersjat maddas. Għaw xaħat bwaddas għaw? Ġili rajtu xi bwaddas? Ġili rajt bwaddas, sewa? Għanna naħseb bwaddas hemm wara, għanna xi bwaddas hemm wara. Immaġina, inti tgħidina nodos, imma dejjem timxi fuq l-art u kan tagħmel naqtarek fuq rasek biex hekk, tgħidina bwaddas, ta? Meta xi ħadd jgħid jiena mammet tarbija, hekk tgħid daqshekk redikola tinstema' għax il-kelma titammet tfisser tiġi todos. Ma tistax tara xi ħadd jodos li suppost taħt l-ilma jimxi fuq triq. Ma jkunx qed jodos dak. Kemm tinstema' taċ-ċajt tad-daħk u redikola, imma min jallima u min ikompli jippropaga qed jgħallem il-ħmerijiet għax huwa naħseb tal-Mickey Mouse. Sewwa. Għax ma tistax tgħid jiena mammet imma tfajt qatra naqra l-tatar fuq rasi. Sewwa. Għax il-kelma mamudija minna nfissa tfisser li inti ġejt mibluħ, swallowed up, waħda, jew bi Kristu, jew bl-Ispiritu,
jew bl-ilma. Battu għadi? Ħadd huwa verament mammet jew għamel il-mamudija jekk ma esperjenzawx daw it-tlieta. Jekk qed nitkellmu fuq tal-ilma jrid ikun mibluħ l-ilma jkun belak lilek. Jekk nitkellmu dal-Ispirtu, l-Ispirtu Santu jkun belek, u jekk titkun ta' Kristu, l-Kristu jkun belek. Għalhekk inti lum tgħix fi Kristu. Mhux inti tħallxi darba Kristu, iva ta' tħall ta' hemmhekk. Fej. Inti tgħix ħajja ma'mudija fi Kristu, tgħix ħajja ma'mudija fl-Ispirtu u tgħix ħajja ma'mudija bħala simbolu ta' testimonjanza ta' xhieda fid-dinja u għalik kontinwament ta' tifkira li inti mejjed u maddas mitfun fi Kristu u dik għal xi darba għamilta simbolikament pubblika biex jara kulħadd u tiftakar lilek innifsek u biex imbagħad il-fellowship iduk ċertifikat. Amen. Halleluja, mela kull meta tissemma mamudija, jekk hux qed nitkellmu l-mamudija fi Kristu, inti mhux naqra Kristu li tkollok, inti tkun swallowed up, tkun mimli u tfur bi Kristu. Inti ma stax tgħid għandi naqra Spiritu Santu, inti tkun mibluħ bli Spiritu Santu. Inti ma stax tgħid kelli naqra ilma fil-mamudija, inti tkun mibluħ bil-ilma li tista' tirrepreżenta l-Ispiritu, tista' tirrepreżenta l-kelma tal-Alla l-ilma. Sewwa? Mela għalhekk jekk għamiltix fil-Knisja Kattolika ta' Ruma, jekk għamiltix fil-Knisja Ortodossa, Luterana jew Protestanta, l-ebda waħda ma tiswa xejn, zero nilġ, żilx u se tagħmilek il-Papa u l-Isqof u l-Kardinali kollha flimkien. Ma tiswa quddiem Alla xejn. Zero. Issa, jekk minn hawn xi ħadd iħossu ġenerus u jixtieq jiġġenera naqra inna finanzi u jagħmlu parti u jixtru l-gallettini tal-mamudija, go for it. No problem. Jiena għadex kemm inħobbhom dawk il-gallettini tal-mamudija naqaġġielu fuqhom ara. Mela kull meta nikolhom, infatti dawk il-gallettini itamdu ħafna iktar minn dak li tamdu. Għax almenu naqbad il-gallettina nfaħħaġa ta' tsatewna d-demada. Il-baby xorta mhux hekk għamlulu. Amen. Il-kunċett huwa meta jkun hemm mamudija, kulħadd jgħid tal-ilma, tal-Ispirtu u fi Kristu tidher drastikament, radikalment trasformazzjoni. Mhux għax iċċarrabt naqra. Tidher meta bniedem esperjenza l-mamudija fi Kristu, il-mamudija fl-Ispirtu, il-mamudija fl-ilma, deret trasformazzjoni. Amen? Halleluja, ġifieri jekk xi ħadd ġieli jgħidu li pastor, għammidni il-fellowship ma narak qatt, it-talb ma narak qatt, mela x'ħadd tkun tiswilek il-mamudija lilek. Fl-Iskrittura fl-Atti tal-Apostoli tgħidlek meta għamdu ingħaqdu, mhux kulħadd mara rasu, il-Bibja tgħidlek ingħaqdu mal-Apostli, max-xirka tal-qaddisin, mal-Knisja ngħaqdu mal-ema waħda pastor, mal-unika waħda Kristjana, ħajja, mimlija bl-Ispirtu qaddis tal-Alla. Halleluja. Amen. U mhux tgħaddu, mhux minna, pereżempju ħafna minnkom intom għax triltu Malta, awtomatikament irreġistrawkom fir-reġistru tal-Kurja. Sewwa għaw ħafna Malta qed imorru jgħidulhom neħħini minn dak ir-reġistru, ma rid ikolli xejn naqsam miegħu f'isem Ġesu Kristu. Halleluja, bla mistħija u bla tlaqliq. Sewwa, mela dak ma jfissirx li inti parti mill-Knisja b'da sekk billi ismek qiegħed fir-reġistru. Ħanejdlek jekk inti m'għandekx ismek miktub fil-ktieb tal-ħaruf tal-Alla, jista' jkun fuq ir-reġistri kollha tad-dinja ismek u xorta tmur l-infern. Halleluja. Amen. Mhux kulħadd qed iġabġab konvenzjoni. Naħseb qed taħsbu, jaqgħu qed taħsbu li ħajkolkom xi punti meta tmorru l-ġenna. Hallelujah. Yo, this is too much already. It's basic this. Not basic. Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, fil-ktib tal-Lut kapitlu 6, morru maħla, vers 2. Mela ħallina mill-ewwel elementi tat-talim ta' Kristu u nimxu l-qudiem lej dak li huwa aktar perfett.
m'għandniex għalfejn nerġgħu nibdew mill-bidu bl-indiema tal-emejjel il-mejtin. Waħda, kulħadd jgħid, l-indiema tal-emejjel il-mejtin tagħna. 1. Bil-fidi falla. 2. Bit-talim dwar il-ħasil. Għalhekk tiġu River of Love biex taqilgħu ħasla. Le, hawnhekk mhux qed jitkellem fuq dak it-tip ta' ħasil għalkemm vera tiġu maħsula bil-kelma talla vera, imma titkellem fuq il-mamudija, dik hija l-kelma mamudiji. Hija l-kelma mamudiji. Jekk taqrawha fil-Grek jew għandkom translations tal-Bibli oħrajn tfisser mamudiji. U mhux waħda semmilek diversi. Mamudiji. Mela tlieta. U it-qejjid tal-idejn, dan huwa dottrin oħra, t-qejjid tal-idej, sewwa, dwar il-qawmin mill-imwiet u l-ġudizzju ta' dejjem. Mela hemm 6 pedamenti li huma essenzjali li l-Knisja trid tkun mibnija fuqhom. Issa believe it or not, ħafna knejjes laqqas għandhom waħda minn dawn il-pedamenti. Jiġħdu it-qejjed tal-idej, qatt ma torhom itqedu f'idej, jiġħdu l-mamudija tal-Ispirtu Santu, għaw min knejjes ta' tradizzjoni li jissa saru katedrali tal-antikatajiet vera sbiħ biex iġi turisti u jġeneraw turizmu f'Malta, anka dik il-mamudija dak ċaħdu l-mamudija, għax il-mamudija dik dejjem għal xi ħadd li jkun jaf x'inhu jagħmel. Issa ħasaqsikom mistoqsija, kemm hawn minnkom tkunu tafu, kemm hawn minnkom tafu li mija l-età meta intu kont taf x'inti tagħmel. Hawn xi ħadd. Ħanejlek din xi ħaġa l-mulej poġġi li f'qalbi u hija biblika. Pawlu jgħidlek f'Rumani kapitlu 7, sakemm daħlet il-liġi ma kontx dnibt. Imma l-moment li sirt naf bil-liġi, bang, dnibt. X'ġifieri? X'in il-liġi? Il-liġi hija aqbad, mhux ħanaqbad lill-liġi kollha 614, ħanaqbad l-10. Jien għandi tfal 8 snin u 7 snin li jekk għalajrid ħajet għamdu dal-waqt. Issa, u għenni nallimhom u nippreparahom, però ħanilek kif tkun taf jekk intix lest li inti tagħmel. Jekk inti taf x'inhu tajjeb u l-ħażin, u taf li xi ħaġa li tagħmilha hija ħażina, mela inti taf li issa għandek kontabilità. Xiġifieri, mhux saqs it-tifel jew it-tifla tiegħek. Għejdilhom tisraq tajjeb, jekk jgħidulek iva jgħidilhom da għadhom mhux tajjeb għall-mamudija. Għadhom mhux jifhem id-dnu. Jekk jgħidlek le, ħażin tisraq. Ejdlu jekk inti tidaj balla, ejdlu dak tajjeb qalbi. No! Pawlu xqal, daħlet il-liġi u jien sirt kontabli. Poġġi l-liġi qudiem tifel, jew tifla, jekk jaraf x'inhu ħażin u x'inhu tajjeb, ipritkalu l-Kristus, les ħassalva. Amen? Issa make sure li jifhem, mhux qed jagħmel affarijiet ta' pappagallizmu. Sewwa għax inti tista' tkun sema u qed jirrepeti bħal pappagall dak li sema. Sewwa u għandna ħafna Malta kieku, għalhekk jgħidu la Sanctuary of Malta. Konx taf? Santwarju hawnhekk Malta Sanctuary? Għax għandna ħafna pappagalli. Għalek għakallom jgħidulhom l-nassaba u l-kacċaturi ħief u għax ħadu spiċċaw toqtlu narux ma ta' papagalli. Halleluja. Halleluja. Amen, amen. Għaw xaħat minnkom għed tisħajkom tajdu pastor, għed kun imqareb. Oh, bravu. Halleluja. Mela. Ħamorru issa fil-ktib ta' Mattew kapitlu 3. Kulħadd jgħid baptizo li tfisser ukoll li inti tiġi mibluħ engulfed jew immers midfun jew maddas u wkoll tfisser fil-Grik li tkun kompletament imxarrab. Fil-Concordia sejtejlek, that means you are made fully wet. Amen? Tkun kompletament. Issa, ħanejt xi ħaġa oħra. Jekk inti ma kontx imwieled minn ġdid u tammit qabel, dik ma smitlek ġej. Ħanejt xi ħaġa. Jekk xi darba inti tammit f'xi setta tal-Jehovah's Witnesses, ma tiswa xejn, mhux l-istess Ġesu.
Jekk inti tammit ma' xi setta tal-Mormons ma tiswa xejn, mhuwiex l-istess Ġesu. Għalkemm fil-Kattoliċiżmu nemmnu fl-istess Ġesu u nemmnu fl-istess Trinità, però xorta ma kontx mammet għax mammet tkun adult. Sewwa, allura anke jekk tgħidli pastor, jiena Catholic, jiena se tagħmel iva tammet anzi. Għax inti dik mhux ħadkun membership ta' River of Love, il-Mamudija. Il-Mamudija hija li inti obdejt l-ewwel wieħed mhux hekk biss tfisser, ma l-ewwel kmandament bażiku u qed titkellem għall-Mamudija tal-ilma, għax hekk inti m'intix fil-Mamudija fi Kristu tal-ilma ma tiswilek xejn u tagħmelix. Amen, għax ma tiswilek xejn. Imma jekk inti vera mwieled minn ġdid, għandek issa tobdil l-ewwel kmandament. U tagħmel fl-Ispiritu Santu wkoll timtella bl-Ispiritu Santu. U meta dan jiġri, l-Iskrittura tgħidlek fl-Atti tal-Apostli kollha kull darba li tgħallem l-Ispiritu Santu tkellmu bil-lingwi. Fl-ewwel Korintin tkellmu bil-lingwi. Issa, l-im waħda tiġi t-tieni jew it-tielet ma tagħmilx differenza. Ma l-ewwel waħda dejjem l-ewwel waħda. Qed tifhmuni ġifieri? L-ewwel waħda dejjem l-ewwel waħda ġifieri li titammet fi Kristu, ġifieri li inti tara fi Kristu bħala Sidek u Salvatur tiegħek, u mbagħad inti titammet fil-ġisem ta' Kristu dak. Dik bil-fors tkun l-ewwel waħda. Issa, jekk titammitx bl-ispirtu titkellem bil-lingwi hix it-tieni waħda, jew tielet waħda, jew it-tieni waħda hija tagħmel bl-ilma, tinżel fl-ilma u tiġi mammet fisem il-Missier Ġesu u l-Ispirtu Santu, jekk dik it-tieni jew tielet ma tagħmilx differenza għax fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 bl-aktar mod ċar vers 44 sa 48 tgħidlek li waqt li kienet jippriedka Pietru ma beda jxandar il-Vanġelu lil bosta pagani, f'daqqa waħda l-Ispirtu Santu niżel fuqhom, għammidhom bl-Ispirtu Santu, daw hemmnu f'qalbhom li Ġesu Kristu huwa l-Messija, f'daqqa waħda dak il-ħin l-Ispirtu Santu għammidhom, bdew jitkellmu bil-lingwi u Petru qalu lid-disċipli l-oħra, jaħwa. X'għandna jwaqqaf nasa li nagħmduhom bl-ilma. Mela l-Ispirtu mela jtamdu fi Kristu. It-tieni waħda kienet esperjenza kienet tal-Ispirtu Santu, t-tielet waħda kienet tal-Mamudija tal-ilma. Amen? Jiġifieri l-ewwel waħda dejjem l waħda. L-oħra jistgħu jsir tieni jew tielet ma hemmx differenza. Mela ħankomplu. Mattew kapitlu 3. Are you okay, boys and girls? Hallelujah. Gloria al Mulej. Ħammorru minn vers 7. Vers 7. Innotajt xi ħaġa fl-Iskrittura li xi kultant aħna nagħmdu nies jew nies jitgħamdu b'mod ġenerali. Qed nitkellem issa mamudija għall-adulti. Però xorta waħda għalkemm itgħamdu, xorta waħda mhux qed jifhmu 100% x'qed isir. U rridkom illum il-ġurnata għalkemm nagħmlu aħna parti mill-kors, nagħmlu għadha parti mill-kors ta' Turning Point, però xtaqt nitkellem fuq il-pulptu għaliex Kristu jrid lill-mamudija tiegħu li jrid fil-Knisja li jgħixu l-mamudija, mhux ġast jagħmlu event wieħed. Qed tifhmuha? Halleluja. Isimgħuha. Vers 7. Kif rabasta mill-Farizej u mill-Saduċej, ġejjin għall-mamudija tiegħu da Ġwan il-Battista qalilhom ja nisa lill-lifat. Min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Stenna ftit, di bdejt naħseb fuqha. Daw ġejjin jitgħamdu. Ħafna mill-predikaturi taf xi jagħmlu ara how sweet, ejja ħitammet, ejja no problem. Taf kemm għammedna niesu. Stenna ftit. Għaliex waqqafhom Ġwan il-Battista da? Għaliex waqqafhom? Għaliex ma faraħx, għandna 2 oħra, għandna 3 oħra ġejna l-mamudija għajna firħu. Għala ma għafem. X'ħad iġu tagħmlu inta? Murġi bil-Gordon Ġamman ġej jagħmel hekk il-ġuħud. Li mhux ħan iddejja nagħmilha. Mela ħan ippreparakom tajjeb. Ħalli min jixtieq jobdi lil Kristu jaf x'sew xi tfisser mamudija f'moħħ Kristu. Għax ħafna kull ma jaħsbu hija nitgħamdu u mbagħad iborru niklu flimkien barbecue. Amen. Mela Ġwan il-Battista da waqqafu. Għamlu mela froċċira tandima. X'inhi di? Għamlu mela froċċira tandima. U taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom għandna l-missier lill-Abraham. Għax ngħidulkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem mulid lill-Abraham.
il-mannara ġatres et maler is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċa u tinxteħed fin-nar. Isimgħuha, l-indiema u l-frott tajjeb hawnhekk Ġwan il-Battista qed jorbotha ma' xiex? Mal-mamudija. Issa. Jiena ngħid għalija nammitkom fl-ilma għall-indiema. Sena ftit. Iġifieri, ħanammitkom bl-ilma once li jintom turu indiema. Isma passer, jiena qiegħed poġġut ma' waħda winna mill-imkien. U inti taf nħobbu naqal xi xejn u drajna. Imma tammidni xorta? Le. Isma passer ħanejlek jien għandi problema ta' drogi, ara tajt kollox. Kon niġri ma' nisa dik tajta. Kon niġri ma' l-irġiel tajtom ukoll. Kont niġri dak tajtom ukoll. Kon nisraq il-vattu dak tajtom imma baqali naqawa in-nisa. Raġel, passer inti tifhem li aħna l-irġiel għandna. You know, boy. Go to hell. Għax qed tipprova titmejjel bija. Qed titmejjel bik u balla tipprova mhux ħajrni xile. Il-mamudija tagħmilha jekk vera turi li inti ndimt. Kemm ġejjin River of Love dan il-weekend? Kemm minnkom ġejjin lura? Tgħid li ma dak Ġwan il-Battista, pastor. Issa narikom il-Pietru. X'qal Pietru? X'qal Ġesu? Ħafna mill-knejjes, issa mhux qed nitkellem iktar tal-Ruma, issa nitkellem għall-Evanġeliċi. Ħafna mill-knejjes ippritkaw b'mamudija fl-ilma mingħajr indiema. Mingħajr verament qalb, mhux qed ngħidlek issir perfetta. Imma jekk inti taf li fid-dnub, taf li qabel ma titammet titqaċċ dak id-dnub. Jew almenu verament qed tipprova. Jekk pereżempju jekk inti tisraq ma sax lara ħa nipprova ma nisraqx. X'inhi? Tittiqaf tisraq. Jekk inti qed tiffornika ma sax lara ara aħna nagħmlu bħal fnik ħafna drabi fis-seq, issa ħa nipprova nagħmel drabi fil-ġimgħa darba. Intu rajdi jew. Li ngħidlek li kollok it-tentazzjoni nifhimha, imma mhux willingly tiġa taf li ħadd kompli tgħix fid-dnub. Mela m'hemmx indiema u l-mamudija tiegħek ma switch xejn. Hello! Welcome to River of Love. Tgħid li allura bil-forsi ħansir perfett, qatt qalbi bint ħansir perfett fuq din l-art. Imma qalbek tkun perfetta. Xi tfisser qalbek perfetta? Jiġifieri ma nistax ngħid li rrid nimxi mal-mulej imma tiġa naf li ħankompli nagħmel apposta tiġa tippjana qed nitgħammed jew kellha xi ħadd sewwa. Itgħammed x'għad tagħmel wara nofsinhar u filgħaxija mar jisker. Kien hemm indiema. Għalhekk qed ngħidilkom jiena 1500 ruħ. Ejli li ma' knisja f'Malta għamdet adulti 1500 ruħ. Fl-istejjer ta' Malta, fl-istorja ta' Malta, ngħidlek mhux f'dawla xarra snin. Fejnhom? Issa daw ħafna minnkom li jiena tammitta. Ħajlek jekk qed tismani llum. Jekk inti ma kellekx indiema, tista' titammet kull knisja ta' kull denominazzjoni li hawn Malta, ma tiswilek xejn. Għax inti għalhekk Pietru, sew Ġesu u sew Ġwan il-Battista, titturi li hemm indiema. Mhux qed ngħidlek li ħassir perfett, id-tentazzjoni ħatibqa' tiġik. Sewwa għadu jiġi jħabbatlek wara l-bib. Imma la taf li inti kont qed tisraq tittieqaf, jekk kont qed tidaj, ovvjament bil-qawwa ta' Kristu, ta' mhux bil-qawwa tiegħek, bil-qawwa ta' Kristu taħdem fik, tittieqaf, għalhekk inti bniedem ma jistax jitgħammed qabel ma ntaqa' ma' Kristu. Kulħadd jgħidha di, bniedem ma jistax jitammet fl-ilma qabel ma vera nkun intaqa' ma' Kristu. Bniedem ma jistax jintela bl-Ispiritu Santu qabel ma jkun esperjenza lil Kristu.
Amen. Għax inkella inti minn għalik għajnek mimlija li sejra l-ġenna u qiegħed fi triq tal-infern. Taf kemm itkellimt ma' nies fil-ħajja tiegħi u bosta kattolċi jiddispjaċini ngħid jgħidu li jiena m'għammet tarbija. Qalbi mur jgħidwa l-ola wieħed fir-reliġjon ta' Ruma ma tiswa xejn u dawn jafuha għax fil-Bibja m'hemmx sinjal jew skrittura waħda li tgħidu dan. Number one, il-basics, għadni fil-basics. Il-bniedem irid tkun semgħu, kulħadd jgħidha tkun smajt int. Mhux ommok. Jew it-sejja tkun smajt int. Tu tkun emment int mhux għammen xi ħadd għalik. 3, tkun indimt int. U tkun number 4, tkun trid int titgħammet. Amen. Għalhekk issa number 5 li tittejx għal Kristu mhux ħadd ieħor tgħix għalik, int trid tgħix dik il-ħajja tandima, il-ħajja ta' mamudija, il-ħajja mamda. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela indima once li smajt il-Vanġelu ta' Ġesu Kristu, once li smajt li inti midneb u mingħajr Kristu int ser dritt l-infer, smajt il-Vanġelu, meslek qalbek, indimt waleħ fil-dubieti, lest inti issa kandidat biex inti tindammet. Mux jiena għadni nejx u nereq fid-nub, għammidni xorta, le. Mela d-dar tal-Mickey Mouse. Amen? Mela min ma jkunx jaf qabel ma tamdu għalmu u ma jekxu li juru ndim. Juru mux għax tħossa jent, issa jekk u għet jitħaq bik, mux bik għet jiprofa jitħaq bil-mulej. Sewa. Allura il-mulej jridna nindmu vera. Mela jrid jisma kull ħadjajt, l-ewwel jrid jisma. It-tini jrid jemmin. It-tielet jrid jindem. Ir-raba jrid jitgħammet. Il-5 issa juri li issa daw l-għażliet li għamel qed jiġi mwarrab għall-mulej, he is set apart. U number 6 irid jibda l-ħajja ta' disċiplu. Mhux ta' membru tal-Knisja. Ħajja ta' disċiplu. Ħajdikom aħwa, ħajdikom revelazzjoni oħra powerful. Ġesu meta niżel l-Ispirtu Santu fuq? Ġesu li huwa perfett bladnu bl-bentalla l-ħaj. Wara li tammet. Issa, fl-Atti tal-Apostli, hemm nies li rċevew l-qawwa tal-Ispirtu Santu qabel ma tagħmdu fl-ilma. Però nista' ngħidilkom li saru 3 fl-imkien. Mamudija fi Kristu, mamudija fl-Ispirtu, mamudija fl-ilma. Saru kollha fl-imkien. Issa ħaġa interessanti hija di, kull meta naraw il-mamudija tal-Ispirtu seħħ, jiġifieri nies jintlew bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, il-biċċa kbira huma nies li huma mamda, jew qed jitamdu dak il-ħin stess bħalma de Ġesu Kristu ġralu Ġesu. Ġesu tagħmel bil-ilma u Ġesu tagħmel bil-Ispirtu Santu dak il-ħin stess. Sewwa, naraw li wara l-mamudija vera tandima ġiet il-qawwa tal-Ispirtu talla fuqhom. Issa, ħasasikom jiena, għaliex għandek ħafna Kristjani jgħidu li huma Kristjani Evanġeliċi Pentekostali tal-born again semmija li trid blaqqas qatra qawwa f'ħajjithom. Għax mhux qed jgħixu l-ħajja mamda. Il-ħajja mamudija. Inti fehm, għax il-bniedem vera li da il-mamudija fi Kristu u jaf li hu issa miet. U għamal ħajja ġdida fi Kristu mhux ġabbat kollox tal-passat u l-ħmiġ kollu u d-droga kollu u l-imbarazz kollu li raġa tal-law miegħu. Iva, nifhimha fil-ġisem ikollok id-datazzjonijiet, nifhimha. Imma inti willfully u consciously qed tgħix il-ħajja mamda. Hemm differenza bejn bniedem jgħix fil-ħmieġ u fid-dnub u li bniedem ikollu tentazzjoni biex ikoll darba fil jaqa' fid-dnub. Hemm differenza. Hemm differenza li bniedem jgħix u jiskuża d-dnub. U hemm bniedem li meta jidneb l-ispirtu tiegħu jitnikket u jgħid il-mulej skużani għax weġġajtek, aħfirli, dak il-ħin stejjes. Amen. It-trasformazzjoni. Sarħilu li minn punto di vista tal-Alla jkun diġà ħafellek 2000 sena ilu, immint il-moment li ndimt ibbenefikajt minn dik il-grazzja.
Amen. Halleluja biex taħdem fik. Grazzi Ġesu. Halleluja. Morru mela. Mela ismaw. X'qed jgħid hawnhekk. Nammitkom bl-ilma Ġwan il-Battista qal tandima imma ġej wieħed warajja li huwa aqwa minni u jiena ma jisħoqlix inħoll il-qorq tiegħu u jammitkom bl-ispirtu u bin-nar. Bl-ispirtu u bin-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex iderri il-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fil-maħżen imma l-tiben jaħarqu bin-nar li ma jintefix. Itkellimna fuq in-nar Talla il-weekend li għadda. Jekk ma kontx hawnhekk morru isimgħu il-messaġġ. Morru issa fl-Atti tal-Apostli kapitlu 3. Ara ħanurikom mala skrittura magħlu Mattew 28 malaj. Di biex nikkonfermaw li din hija xi ħaġa li Kristu jrida għal kull Kristjan ta' kull denominazzjoni. Għalhekk riċenti apprezzajt l-integrità ta' assista partikolari kattolku f'Malta. Fej għallhom il-mamudija ta' trabi għal xejn qed tagħmluhom u għamluhom. Smajtu għadik? Ara li għala Gordon John Manxietex kemm kont inkun popolari, u mela tnejda ħad tagħmluni popolari. Għal xejn qed tagħmluha kattolċi u min jagħmlulkom qed jitħaq bikom u qed jippruvaw u qed jilabu they are playing religion, not doing anything that has to do with Christ. Sewa, anzi kellkom fostkom xaħat li kellu l-biża biżejjed Talla li jgħidilkom il-mamudija ta' trabi tifqgħux tagħmluhu. U anke għal praċed. Għaliex, għax issa sjaret Ruma u għafra anka knejjes anka ortodossi u anka knejjes protestanti saru biss il-forma m'hemmx transforma. M'hemmx transformation. M'hemmx Kristu ħaj, m'hemmx il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Qed tifhem? Hallelujah. Thank you Jesus. Ħanejdukom tinaqralkom messaġġ. Kemm hawn minnkom ħanaqralkom messaġġ li batit li waħda oħt fuq it-televiġin. Isimgħu għax qalt li di. Isma' ħodi. Mela jiena kattolka u nisma' u nara l-programm tiegħek ħabbejtek. Rajt il-programm tiegħek fuq il-Kristjani u bħalma għedlek darb'oħra naqbel li Kristu hekk waqqafa il-Knisja tiegħu u d-denominazzjonijiet li jagħmilhom il-bniedem u mhux Kristu. Jien biħsibni niġi l-laqgħat tagħkom għax hemm l-komuniżmu intom tħadduh fi Kristjani ta' denominazzjoni differenti fi Knisja waħda ta' Kristu. U l-preżenza tal-Ispirtu Santu qiegħda għandkom mhux biss bit-testimonjanzi tal-mirakli imma fuq kollox fil-konverżjonijiet ta' nies li kienu tbedu minn Alla u konvertu dan ġibidni lejkom u peress jiena qed infittex il-verità kuljum u intom urejtuni li l-verità qiegħda fil-Bibja u li l-Kattolċi sfortunatament ma jaqrawix il-mod kif il-Kristjan. Halleluja. Il-mod kif il-Kristjani jinbidel fil-Knisja tagħkom huwa impressjonanti. Halleluja. U tassew li l-Knisja ta' Kristu tidher mill-frott li tagħti. Nixtieq tirċievi il-booklet tagħkom il-Wedda Ġesu Kristu mbagħad badet li jisimgħu l-indirizza. Dil-ġimgħa tgħix kemm batuli nies biex jirċievu il-Wedda ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Bis-serjetà minn dak il-programm. Għandi ieħor kattolku. Nista' narakom il-messaġġ tiegħu, ħa nara nsibux. Fej dak kiteb dak il-miskin povru li der fuq xarabank. Sewwa u għallu minħabba fik u nies bħalek għalhekk jiena tlaqt ir-reliġjon Kattolika ta' Ruma. U sar Kristjan. Amen. Il-verità qed tasal. U min irid isiba, u fejn tifittexa. Halleluja. Grazzi Ġesu. Bħalma qalli hija hawnhekk illum. Qalli jiġi jiġu n-nies, il-bħanu tiegħu jgħidulu, inti ta' dak għalilhom uqgħodi. Praise God. Number one, ta' dak, jiena ta' dak, kulħadd jgħid jien ta' dak, ara. Ta' Kristu Ġesu. Sewwa. U jgħidilhom, għalhom sa nafsi. U hemmhekk ammirajtu għax vera. U niftaħar fi Kristu dawn aħnej. Jajruni kemm iridu,
imma rakku mhux kapaċi jaqbduni f'gidba. Ara ħallihom jgħidu li jridu għax jifgħu frax jilbes il-politu jxie minn daħseb li ħallihom jgħidu li jridu anzi taf x'għamel meta jibdew jgħidu hekk. Kompli. Kompli. Nice, I enjoy it. Kompli. Issa ħanejdlek waħda jiena. Ejli fejn battu f'gidba minn dak li qal. Jew dak li qal kollu għall-verità u inti tibża tiffaċċja l-verità x'taf li l-verità ħajkollha tbiddillek ħajtek. Truth can be blamed, but can never be shamed. Amen? Hallelujah. U toqgħodux tiġġieldu għalija. Għalfej. Anzi, meta xi ħadd ikun qed jgħajjarni, jew qed għabad telefon ġempilli għalija u passer għandek wieħed hawn. U mbagħad jgħidlu l-passer qed jisimek ta' u qed jgħidlek thank you. Grazzi tal-attenzjoni. Ċa. Amen. Hallelujah. Gloria lil mulej. Thank you, Jesus. Mattew 3 morru malaj. Mela Mattew 28 skużawni. Malaj. Il-tort tal-mara. Għax ħadit l-ħin kollu. Vers 18 jgħidilna vers kapitlu 28 u vers 18, il-11 id-disċipli telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kienu ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxatu qudiemu għal kemm xi ħud iddubitaw. Ġesu resaq kellimhom qalilhom: Lili ngħatat kull seta fis-sema u fil-ard. Morru mela għamlu disċipli miġlus kollha u għamduhom fis-sem il-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għalmuhom, mela mhux għamduhom u ħalluhom, għamduhom u għalmuhom. Għal-muħam ħalsu dak kollu ngħidilkom jien u għara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Morru Mark kapitlu 16 malaj. Mark 16. Daw xut minnkom għandhom ikunu skritturi bażiċi għalikom imma ħanaqrahom għal min għadu ġdid. Mark 16 vers 15. Għalilhom morru fid-dinja kollha, xandru l-Vanġelu lil ħolqien kollu. Min jemmen u min jitammet, kulħadd jgħid min jemmen u jitammet. Mela, irrit jisma, irrit jemmen u irrit jitgħamel. Irrit jisma, irrit jemmen, irrit jurin dima, ovvjament irrit jaraf li huwa midneb u li għandu bżon salvatur. Sawa, jekk xi ħadd ma jaħsibx għandu bżon salvatur, ma jistax jitgħamel, x'ħajtgħamel jagħmel, jekk m'għandu bżon salvatur. Irrit jaraf li għandu bżon salvatur. Halleluja. Min jemmen u jitgħamel isalva. Isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkondannat. Mela tista' tkun mammet bħala tarbija inti, dik ħansejħula mamudija l-issa. Imma ma temminx, tkun salvat. Jekk hemm dak il-papa, ma il-papa speċjali. Għandek barka speċjali jekk. Jekk hemm dik l-arċisqof. Dak le aħna Alla tagħna jħobb il-varjetà. ħarbulhom. Għax Alla tagħna ħaloqhom mara, raġel u l-varjetà l-oħra. Għax Alla jħobb il-varjetà. Kemm minnkom tiftakru għad-diska kolaġ taħlita ta' kuluri? Tiftakru għad diska kolaġ taħlita ta' kuluri. Dik hija r-reliġjon ta' Ruma. Halleluja. Mela, min jemmen u jitammet isalva sa min ma jemminx ikun ikkondannat. Mela emmen u tammet. Emmen u tammet. Ħamorru issa fl-Atti tal-Apostli kapitlu 3. Atti 3. Illum qed nirreferi għal mamudija tal-ilma imma mhux ġasta x'tagħmel rid għax Kristu l-mamudija jrida li inti tgħix ħanarawha wkoll, ħanarawha din.
Mattew Atti 37. Acts 30, verse 37. Acts 2, skużawni, Acts 2, 37. Atti 2, 37. Bravi li għattu kunu attenti. Dan il-klim li sema u laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-apostoli l-oħra l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna. U Pietru weġibhom indmu, sa nafti dan it-testament ġdid, taħt il-grazzja, taħt paġġ ġdid. Smajtu għadi indmu. Issa, xi tfisser tindem pastor? Tindem ma jfissirx neċessarjament li inti taqbad id-nubit kollha ta' ħajtek u tipprova tiftakarhom tiddamdam moħħok biex tiftakar li wieħed ma tinsix. Tindem tfisser li inti once smajt il-Vanġelu, araft li Kristu bissu huwa l-unika Salvatur, Atti kapitlu 4, vers 12. Li mingħajru ma tistax salva m'hemmx triq oħra quddiem Alla, l-ebda qaddisa, l-ebda patrun u laqqas hekk poġġihom kollha laqqas jistgħu jsalvawlek laqqas seba' wieħed għax Kristu salvak totalment. Sewwa? Halleluja. U inti tinduna li int midneb. Mans li dan tarfu ibidillek femtek. Femtek jinbidel. Wow, jiġifieri jekk ma nkunx ta' Kristu u ngħix fi Kristu u ngħix il-ħadija fi Kristu jiena nintilef. U tindem. Tbiddel femtek. Metanoja. Tbiddel femtek. Smajt il-Vanġelu. Iva rrid insalva. Iva rrid ngħix għal Kristu. Mhux iva rrid nitgħammed. Iva rrid ngħix għal Kristu. Amen? Halleluja. Ħankomplu. Għax il-weda qiegħda għalikom mela. L-aħwa x'għandna nagħmlu aħna. U Pietru weġibhom indmu u jitammet kull wieħed minnkom f'isem ta' Ġesu. Ma qalx ara ħajja tammet il-missier għal komplement tal-familja. Kull wieħed minnhom irid jitammet. F'isem ta' Ġesu, Kristu, għal maħfra ta' d-nubid u għad-don u intom tirċivu d-don tal-Ispiritu Santu. Għax il-weda qiegħda għalikom u għallu lidkom u għal dawk kollha li huma fil-bot. Ġifieri anke inkluż dawk ta' Ħażabuċ River of Love fit-2019-20. U għal daw kollha li huma fil-bod, daw kollha li l-muli Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor Tom xhieda u essjom billi qalilhom salvaw lilkom infuskom minn din il-nisa l-ħażin għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu. Jekk għadek ma tammitx, Alla iridek titammet. Issa, not just for the sake of li titammet, imma li vera tindem dur bħajtek kollha lejn Kristu. U dakinhar inaqdu mad-dibala tamdu, u dakinhar inaqdu mad-disċipli, mhux kulħadd mara rasu. Inaqdu mad-disċipli madwar 3,000 ruħ. U kienu jżommu siħ fit-talim tal-apostli dak huwa t-testament ġdid fil-għaqda ta' bejnietom dik jgħidula x-xirka u l-fellowship u fil-qsim tal-ħobs u t-talb u dik tissejjaħ il-mejda tal-mulejt qarbin u l-Ewkaristija. Amen? U dak kollu jsir ġewwa River of Love. Alleluja. Gloria lil mulej. Mela xrajna tittemmen u tindem, mhux just ejwa għamidni pastor, u mbagħad spiċċa. X'fissret il-mamudija għalik mela? Għal dawk li jattaraw daw, li jintom xi darba tammittu, forsi għandkom bżonn tagħmlu tiġdid tal-mamudija tagħkom. Li jekk vera tammittu adulti, mhux għattar tarbija, x'intom jekk intom xi ħadd tammitkom tarbija, qatt ma kontu mamdin. Imma jekk xi darba żilt il-Kristu, u jekk xi darba mill dik id-deċiżjoni biex jitammet fl-ilma, u insejt tbett mill-mulej, it's time to come back home. Come back home to River of Love and come back home to Jesus. Halleluja, erġa ġeddet il-weda tiegħek ma' Kristu. U jekk inti tammit f'xi grupp li huwa maqtuħ, iżolat, u li jopera qisu xi setta moħbija, aħwa, għodu attenti. Għax inti tittammet falla l-missir li ben Ġesu Kristu u l-Ispiritu Santu. 3 persuni ta' Trinità qazza. Alla l-missir, Alla l-ben u Alla l-Ispiritu Santu. Għodu attenti għax hawn ċertu dottrini li ma jemnux li Kristu huwa Alla, ma jemnux li huwa etern, ma jemnux li huwa divin. Allura mela Ġesu dak ta' Ġesu ma setax salva. Alleluja, grazzi Ġesu. Mela jrid ikun hemm tibdil ta' qalb, a change of heart. Irrid ikun hemm
turija ta' frott tandima u jrid tkun hemm għażla konxja li inti ddur mid-dnub. Minħabba l-ħin, morru fi Ktib ta' Romani kapitlu 6 malajr. L-istess ħaġa jgħid Ġesu Kristu f'Mattew kapitlu 3 minn vers 6 sa 8. Morru Romani kapitlu, isimgħu il-ħajja mamda. Kulħadd jgħid jien imsejjaħ għal ħajja mamda. Jien msejjaħ għal ħajja mamudija. Jekk jiena ngħix ħajja mamda, jiena ngħix ħajja ta' qawwa. If you live a life of baptism, you will live a life of power. Because God can only operate when the flesh is dead. Għattifmu? Għalix ħafna, taf kemm naf kristjani, anka inkluż evangeliċi, jgħixu fid-dnub jisu xejn mu xejn. Jisu like, hija mhux salvati bil-grazzja. Għali bil-grazzja ma salvakx biex inti tgħix fil-ħmieġ, il-grazzja tik il-qawwa biex inti tgħid le għal-ħmieġ. Għalhekk meta jiġi xi reliġjuż falt mimli mxjaten, halleluja. U jiġi jgħidlek inti tista' tibqa' kif int għax Alla għamlek hekk. U Alla jifhem, anzi tant iħobba l-imħabba ta' bejnietkom. Sewa, anzi ġib iċ-ċrieket u mberikom l-okji. Falsità, idoletrija, talim diaboliku. By the way, da kollu qed ngħidu għal min jemmen, pejja jien qed ngħid il-ħmerijiet għalik. X'ma tissejjaħx bejta tad-demonju fl-Apokalissi kapitlu 18 vers 4-5. Hekk tgħid l-Iskrittura. U qed tirreferi għal Ruma, by the way, mhux għall-Amerika jew għal Las Vegas. Intom tħobbu għal-verità. Ara, ħanejdilkom, jekk ma tħobbx il-verità, tiġix River of Love. Ħadd ma batalik. Jekk tħobb il-verità, tinqalax minn ġo River of Love. Tibżax ħan inqalaw minn daw il-post, għax ħammurru ġewiet ikbar. Għax ġej ħsar kbir. Halleluja. Amen. Ħafna jibżgħu jitkellmu ċertu mod, però taf kemm hemm nies hemm barra bil-ġuħ jixtiequ jisimgħu xi ħadd jitkellem bil-verità. Minflok jgħajjem jarsu l-widnej u jgħidu l-ħmerijiet u l-ereżijiet u d-da. U jgħidlu Alla birku dan. Għasibza, għal min qed jifhem għal xi qed ngħid, iwissik f'isem Ġesu Kristu li bentalla l-ħaw b'awtorità minn Alla minn bniedem midluk bl-Ispirtu Santu li nopera fl-uffiċċju li Alla sejjaħ li jekk temmina u ma temmini mhix tagħmel differenza indem minn nubietek oħroġ minn dik ir-reliġjon prostituta mimlija d-demonji u indem jitammet f'isem Ġesu Kristu u ħejja River of Love. U tista' tkun il-kleru. Wara kollox assisin ħarġu bil-bosta wkoll. U sorijiet ukoll. Halleluja. Amen. Romani kapitlu 6. Morru mal-ajrem. Jekk xi ħadd qed tistenna għandek il-qattusa tistenna d-dar, għallima is-sum. Kemm hawn minnkom ħajtamdu nhar il-ħadd? Kemm hawn minnkom ħajtamdu nhar il-ħadd? Għandna l-mamudija nhar il-ħadd, jekk qatt ma tammiti tammet, wan, min iktar? Min iktar ħajtamdu? Jekk qatt ma tammiti tammet, qed ngħidlek f'isem Ġesu Kristu b'awtorità. Ma nistax nisfurzak, imma nista' nwissik. Jekk għadek qatt ma tammet, ma għandekx id-dum taħsibha, Kristu qala, inti minna u that's it. Mela, vers 1, Romani 6. Xinajdu mela, nistaw neqpaw fid-dnub biex il-grazzja doktor. Ma jkun qatt. Aħna li mitna għad-dnub. Meta mitna għad-dnub?
kif nistgħu ngħixu fid-dnub? Ma tafux li aħna l-koll li tammidna, kulħadd jgħid aħna l-koll li tammidna. Fi Kristu Ġesu, tammidna fil-mewt tiegħu. Mela ġara lek meta mitt int? Skużani, jettilek. Meta tammit. Meta tammit, inti mitt. Meta tammit, inti mitt. Amen. Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija. Sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet, smajta di? Permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Bil-qawwa glorjuża tal-Missier din il-ħajja ġdida. Halleluja! Amen, tarawa ċara u tonda li min itammet fi Kristu x'għamel miet. Imma jekk verament miet fi Kristu, issa għamal ħajja ġdida biex jgħix ħajja glorjuża fuq din l-art. Halleluja! Thank you, Jesus. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fil-mewt tixbaħ lil tiegħu hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-imwiet. Dan nafu li l-bniedem li l-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub sabiex ma nkunux aktar l-sira ta' dnub min imut jeħles bid-dnub. Għalhekk ħafna minnkom għandkom il-problemi ma' dnub għax għadek mhux vera mitt. Kull ma kellek rit ta' mamudija mhux ħajja ta' mamudija. Ammenti passar ma jkollokx tentazzjoni kull jum. Għallu inti ma tidnibx, mux ħanajdlek kull jum. Le, ma tidnibx kull jum. Infatti, nejda bil-qawwa u bla-mistħija nirringrazzja l-Alla ftit li xejn id-nabi. Naf li bħalissa ir-reliġjużi jgħid jgħidu, xaruka, sadati, jgħidlu ma tidnibx. Ma inti ma temmeċ il-Bibja. Issa, tidnejlek ma tidnej. Tidnejlek ma tidnej. Meta rrid. Meta rrid nidden. Hemmhekk nidden. U nista' ngħidilkom għaliex nidden. Għax is-sagrifiċċju jiena ħaj li jiena suppost qed niġi nofri li nnifsi kuljum il-Kristu, xi kultant dak is-sagrifiċċju li nkun offrejt jerġa' jibda jiċċaqlaq. U jrid jerġa' jqum. Ma jibqax fuq l-artal mejjed. U raġuni li jiena kolli tentazzjonijiet xi drabi iktar minn drabi oħra tindejlek għaliex? Għax fil-ġisem nibda ngħajja, insira jien. U jekk jgħajja l-ġisem l-ispirtu tiegħek jiddajjef. U jekk l-ispirtu tiegħek jiddajjef, inti tibda taqa' għall-ġisem, meta inti jgħidli ħaġa waħda, meta ġieli esperjenzajt fejn inti tant fil-preżenza tal-Alla tħossok li dak il-ħin li l-ebda dnub ma jista' jwaqqaq fl-ebda tentazzjoni ma jista' jwaqqaq fl-ebda dnub. Meta tkun dik il-preżenza tal-Alla, tibda tgħid kemm kont baħnan, kemm kont balodda, kif kont waqgħet għal dak id-dnub, kemm kont. Għaliex? Għax meta tkun fil-preżenza tal-Alla, id-dnub mhux tentazzjoni. Mela l-anżilt mill-preżenza tal-Alla, l-unika alternativa hija id-dnub. Dak huwa n-natural tiegħek. Mara tiegħi ftit ilu qaltilkom li aħna bħalma tgħid il-kelma wara kollox, imsejħin biex ngħixu ntiru mal-ajkli. Jiena u inti hemmhekk imsejħin, aħna msejħin biex ngħixu ntiru mal-ajkli. Hallelujah. Don't try to make a turkey fly. Now, you may fry a turkey, but you'll never make it fly. Hallelujah. Amen. Jiena kulħadd jgħid jien imsejjaħ biex ngħix fil-għoli ta' smewiet ma' Kristu Ġesu biex intir mal-ajkli. U meta ntir mal-ajkli, is-srieb tal-art ma jistawx jaħtfuni. Meta ntir mal-ajkli, il-farfetti tal-lejl tad-dnub fejn ifittxu dlam ma jistawx jaħkmuni. Halleluja, għax jiena ngħix l-ogħla fuqhom permezz ta' Kristu Ġesu. Amen. Dik hija l-qawwa li Kristu tak tal-qawmin. Għax jekk inti verament mitt miegħu, issa inti msejjaħ għal ħajja glorjuża fi Kristu. Halleluja.
Għalhekk imbagħad ma tibżax titkellem. Aw ħafna ħanejdilkom ħaġa. Ħanna titwissija lil bosta li jgħidu jiena Kristjan tal-Born Again Evangelical. Ħanilkom, aw ħafna cowards. Tgħidlina minix qiegħed fid-dnub tal-pornografija, laqqas qiegħed fid-adulterju, inti qiegħed fid-dnub tal-cowards. Ta' xejdulhom bil-Malti bil-ili. Le hemm kelma. Hemm kelma oħra bil-ġifa. Tal-ġifa. Tal-ġwejjef. Għaliex għax tibża titkellem li ma jmurx jaqbżu fuq u jajruk. Welcome to the Christianity, Bible Christianity. When you speak the truth, huma ħajajruk. Inti għamel xogħolok u ma jagħmlu xogħolhom. U ħanejlek, meta tiġi persekweta tal-Vanġelu, l-glorja tal-la tiddi iktar fuqek. Għamma, bissa jgħed ngħidilkom. L-għadu, għara, ħana tipari l-demonju issa stess. Demonju. Jekk inti ma triċi l-Knisja tal-la tkompli tiddi bil-glorja, iqaf persekweta. Għax kull darba li persekwita wieħed minn dawk likely, id-dija tagħhom iktar tiddi u iktar il-glorja ktibda brilla, halleluja. Glorja lilek Ġesu. Bis-serja da ngħidilkom. Meta tiġi persekwitati għal-ħieħ, imħabba l-Vanġelu ħabba ismu, il-Bibja tgħidlek il-glorja tal-la tkun fuqek. Halleluja! I cannot go down in Jesus' name. Halleluja. Amen. Gloria lil mulej. Ħares biċċa naqra dan. Mela jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu fil-mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-mewt, dan nafu lil bniedem il-qadim tagħna nsalbuh is-salab miegħu biex inqered dan il-ġisem ta' dnub. Sabiex mhux għamel jiġi jinqered il-ġisem ta' dnub. Sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub, jien m'iniex il-sira ta' dnub. Jiena llum nidnab meta rrid. Għax għand il-qawwa tal-Spiritu talla fija. U nidneb għax nkun imbaħnan balalu. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu nemmen ukoll li jgħat ngħixu ma' Kristu. Naf li Kristu għam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għandix aktar taħkem fuqu. Mela jekk jiena ngħix fi Kristu, id-dnub għandu ħakma aktar fuqi. That's it. Nafu li Kristu għammil nwietu ma jmutx iktar, il-mewt m'għandix taħkem fuqu, u li miet mid-darba għal dejjem għad-dnub, u issa li qiegħed jgħix għal Alla. Ekku kol intom għandkom tqisu lkom infuskom mejtin għad-dnub. Mela jien, għaw xi ħadd ħana, Ġon Mark, mala, Ġon Mark, għax hekk indum waħlu fik. Intalaq waħda mal-art, jisek wieħed mejjed. Ejja, inta fehmi? Aġixxi ta' mejjet. Alright. Dan mejjet, da korps. Alright. Mejjet. Il-mejjet jista' jgħira lija. Il-mejjet jista' jgħajjarni. Il-mejjet jista' jieħu għalih. Il-mejjet jista' jara xi waħdek għaddejja politek iż-żegżeg. U tqum il-mejjet uqum jekk tgħaddi xi waħda hekk minn dawk hekk. Sewwa. Għalix, għax mejjet. Kristu jgħidlek għax mejjet. Mejjet għad-dnub, mejjet fil-mamudija ta' Kristu biex inti tgħix fil-ħajja tal-glorja, tal-ħajja ġdida fi Kristu Ġesu. Ħalli tagħmel l-opri ta' Kristu, ħalli jidher Kristu jiddi fik, halleluja. U n-nies li hawn Malta tifittxu l-verità. Jiġru għandek għax jgħidu int għandek xi ħaġa li fejn immur jiena ma narajiex, m'għandhomx. Halleluja. Rise up in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. It's okay. Min ġej għal-mamudija, għad li ġej titkelmuni, min jħabbajdu nibbukjaw għall-ikla. Hallelujah. Amen. All right, għadnija. Praise the Lord. Gloria lil-mulej. Thank you, Jesus. ħana għaralkom di u nispiċaw. Praise and worship. Come. Kolossin kapitlu 3 malajr. Kolossin kapitlu 3 malajr. Kamaw minnkom, għaw xaħat minnkom it-tuna 5 minuti? Għaw xaħat tuna 5 minuti? 5, 10, 15, 20. All right, hallelujah. Hey, come on. Kolossin kapitlu 3 malajr.
Isimaw għadi kemm sabiħa aħwa. Morru meditaw Rumani kapitlu 6. Speċjalment minn vers 14 u għamluħ personali. Għabdu Romani kapitlu 6, jekk għandek xi diffikultà, għandek xi tentazzjoni, għabbad Romani kapitlu 6 minn vers 14 u għamli lek innifsek personali. And I'll tell you, brothers and sisters, you will be a flame. Kolossin 3 malaj. Isimaw għadi, ħanal ubdi. Jekk intom il-xustajtu ma' Kristu, fitxu vers 1, jekk intom il-xustajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjex tas-sema, fej Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-mistier. Aħsbu fil-ħwejjex tas-sema, mhux dawk tal-art. Għax intom mittu imma ħajjitkom hija moħbija fl-imkien ma' Kristu falla. Meta jidher Kristu li hu ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidru fl-imkien miegħu fil-glorja. Smajta di? Thank you, Lord. Il-qawwa tal-Ispiritu Santu tiġi fuqek meta inti tmil ħajtek lej Kristu. Kemm hawn minnkom tgħidu li pastor jiena llum les li nagħti ħajti lil Kristu verament, mhux rid, nix nagħmel xi rid, imma verament niddedika ħajti lil Ġesu Kristu, jekk inti dal-personali dejk issa stess. Għall-ewwel darba f'ħajtek 1, 2, glorja l-Mulejk, hawn xi ħadd ieħor. Xaħti uħor, verament lesti tagħti ħajtek Kristu minn qalbek, illum għall-ewwel darba, mhux għax ħadd titlob xi talba u ħafna jistgħu jgħidu għal papagallu ma tiswa xejn, imma verament tiddawwar ħajtek lejn Ġesu Kristu li bentalla l-ħajja li jdejk issa stess u tiġi trasformat 1 minn iktar 2, halleluja, 3, glorja l-Mulej, inti x'inti tagħmel taħsibha? L-alternattiva ta' Kristu għal infern, x'ti preferi, infern jew ġenna? Halleluja, mela trid il-Ġesu Kristu, tajjeb. Mela għanna 5. Halleluja, 6 minn iktar. Glorja l-Mulej, ejja nbaxxu rasna. Ħanejt talba magħkom fl-imkien. Wara ngħid it-talba, il-YouTube imur offline, imma aħna we're gonna be continuing on the line with Jesus. Kulħadd tgħid it-talba warajja minn qalbek u fisser kull kelma li ħanejt. Ejda. Poġġi jdek fuq qalbek. Dawk intom speċjalment li għalejtu jdejkom biex tgħidu dit-talba. Poġġi jdek fuq qalbek issa stess. Ejd it-talba warajja minn fommok. Mhux taħsibha tgħidha, mhux taħsibha tgħidha, tgħidha minn fommok. Ejda tajjat li inti tasma' lilek nifsek tgħidha. Kulħadd jgħid warajja, Mister Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek, grazzi tal-preżenza tiegħek, grazzi ta' Ġesu Kristu, nemmen b'qalbi kollha li l-ewwel qabel kollox jiena midneb. Jiena mitlub fid-dnub tiegħi u għandi bżonn Salvatur. U nemmen li Salvatur wieħed bissem li huwa Ġesu Kristu li bentalla l-ħaj. Għalhekk jiena mulej nindem minn dnubieti, nindem mill-ħażen ta' ħajti, nindem minn dak kollu li jiena għamilt fil-ħajja tiegħi u nitolbok maħfra mulej. U nitolbok issa stess Ġesu Kristu idħol f'qalbi, kun inti s-sit u s-salvatur ta' ħajti, salvani, imlini bl-Ispiritu Santu, aħfilli dnubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek mulej u għamel minni persuna ġdida. Għamel minni mulej kreatura ġdida. Mulej jiena tiegħek millum il-qoddim u niddikjara minn fommi u minn qalbi ngħid Ġesu Kristu huwa l-mulej u Ġesu Kristu huwa s-sit u s-salvatur ta' ħajti. Jiena ndimt minn nubieti, jiena llum nindifen ma' Kristu bil-fidi biex nqum għal ħajja ġdida, għal ħajja glorjuża, għal ħajja fl-Ispirtu ma' Sidi Ġesu Kristu. Nirringrazzjak Missier, illum jiena maħfur, illum jiena